Il-deputat parlamentari laburista jen Castal di Paris ġiorna ħalla 300.000 euro f'taxxa mhux imħalsa u multi wara li saret investigazzjoni mit tax Compliance Unit il-li il-backbencher tal labor kellu mijiet ta' eluf ta' euro ta' tħul mhux dikjarat. mill-ġurnal Times of Malta li konferma da' ankollu dwar Kastal di Paris wara diversi xur ta' investigazzjoni għara li sentejni l bank lokali ġebet l-attenzjoni tal-autoritajiet kompetenti fuq. Sorsi qrib l-investigazzjoni zvela u l-flejjes mux dikjarati tal-membru parlamentari laburista kienu madwar miljon euro. B'kastal di Paris jitxħat meta mistoqsim il-ġurnalisti jekk jikkonfermax da il dan l-ammont. Wansista li l-ammont kienin asmen dak l-intqalma dan kollu, sorsi qrib il-ġurnal komplowis u l-flejjes kien madwar bejn 900.000 10 euro u miljon euro. Inkelli saħan sitra u il-multi fuq taċċa muġim ħalsa kastal de Paris, kompla jinsisti u saċertu punti għidde fil-sua li huwa dejjem ħalla sit fil-wakt il skont ma d-dikjara fil-parlament pal ma u obbligati li għamil. Kastal de Paris għandu 18.200 euro fil-bank. Ferm il-bot mis somma ta' mieta ta' euro il-li sabu ma l-investigaturi ta' U għad-dikjara u li għandu propjeta fħallija b mil-bank li ma semmiex fid dikjarazzjoni tijaw u għalli għandu tlett propietajiet oħra. Fħallija ħattar Santa Venera permezz ta' kumpanija lokali li u s-sij taħħa fl mal mara tijaw. -sista, illi ma' dikjara ħom xax mux ma' fissem il-kumpanija tijaw. Jien kastal di Paris pitċa taħt l-attenzjoni medjatika lura ura f-settembru me taħarġu fil-publiku ċetz bejnu u bejn sit il-kumpanija 17 Black Jorgen Fenneke f'dawn il-messagġi kastal de Paris ftaħar -il -il illi kellu propietajiet f'Londra. Fl Iżda, sussegwentament, ballin l ixfet il-rubijati għu mafenek, u għast li li dankin kollu blaff, bid-deputat laburis Ang jisħa u jammetti il-li kien stupidu, Anke f-telefonata il-li kien għamel dak-izmin ma' Net News. Stupidu tal-kontenut, tal-blaff talking huwa stupidu. Francesco Catania, Net News.